Jiena Ġanni, U jiena Kej. illum ħanilabu logħba flimkien. Ħanilab pasju. Ejja nibdew. Ejja nagħmel ħajibda. Għalija it-tnejn. Din, dun, dan. Wieħed, tnejn, tlieta. Wieħed, tnejn, tlieta. Nibda jien nagħmel. Issa li għamlet numru wieħed, għamlet numru tnejn. Jena. Waqajt jien, so, kej, inti jmissek issa. Alright. Numru 8 jmissni, tnej oħra, u nirbaħ jien. Issa. Oh, le, inti kej. Oh. Oh no, inti jmissni. Alright. Ħanamlu. L-ewwel għandna bżonn infinġu il-bordura. Wara nagħmlu l-bordura, imbagħad irdu nikbu in-numri. Ħaturina kej. Issa ħanikbu il-numri minn wieħed sa' 9. ħanamlu n-numri. Wieħed, tnejn, tlieta, erba', ħamsa, sitta, seba', tminja u 9. Il-logħba tintlab. Tibli l-ewwel taqbad ġebla u tibda li titfaqqa fuq il-numru wieħed. Minn hemmhekk tittaqbeż fuq il-numri kollha b'sitt waħda u intu ġej lura iġġib il-ġebla. Tirrepeti l-proċess għan-numri kollha, jiġifieri mill-wieħed sad-9. Ejja nagħmel ħajba. Nixxilek irbaħli. Nispera li s-tfal tal-inti tilabu l-passi, il-ġenituri ta'kom żgur li jafu jilabuha.
So, marru l-bandli u jilagħbu intkom ukoll. Narakom għal program li jmiss. Ciao. Ciao. Narawkom